Ftit tal-jimilu l-Ministru Clyde Caruana għamilha ċara li jekk f'Malta ma jinħoloqx mudell ekonomiku ġdid sas-sena 2040, il-popolazzjoni ta' pajjiżna se tiżdied għal 800,000 persuna. Iżda l-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri donnu ma jridx jisma' mill-appelli li qed jagħmel il-Ministru Caruana. Għaskontu mexjin tajjeb. Kuntent bil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna? Kuntent ħafna, mhux tal-li kuntent tal-li wieħed mill-iktar li jipperformja fl-Ewropa. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed joħroġ fid-der kemm pajjiżna mhux xiflaħ għaż-żieda qawwija fil-popolazzjoni, problema li ħoloq il-Gvern ta' Roberta Bela fejn Malta affaċċat żieda ta' madwar 100,000 persuna f'temp ta' ftit snin. U turija ċara ta' din is-sitwazzjoni diżastruża huwa l-pis li qed jinħass fuq is-settur tas-saħħa u anke fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna bl-ammont ta' karozzi u traffiku dejjem jikbru. Iżda minkejja dan kollu l-Ministru Silvio Xkembri jibqa' jinsisti li l-mudell ekonomiku ta' pajjiżna huwa tajjeb. Il-mudell ekonomiku ħadem, qed jaħdem u ħajqa jaħdem. Il-mudell ekonomiku ta' Malta huwa li nkomplu naraw li tikber l-ekonomija, tikber mod sostenibbli biex inkunu f'pożizzjoni li nkomplu nassistu l-familji fejn tkun hemm bżonn. Tgħid tgħid li hemm bżonn bidla, ġiet inti tgħid li ħadmet qed taħdem u ħadbqa' taħdem. Tgħid li hemm bżonn bidla biex tas-sena 2040 ma jkollniex 800,000 persuna f'pajjiżna, ġifieri issa tikkontradixxina ma dak li qed jgħid Caruana. Ma naħsibx li qal Clyde Caruana. Clyde Caruana. Għal bidla fil-mudell ekonomiku hekk qal Clyde Caruana, anke inti taf li għalek Clyde Caruana. Għal Clyde Caruana saqsililu. Roberta Bela tibqa' jwebbes rasu u jippersisti li ma jbiddilx il-mudell ekonomiku. Mhux hekk biss, iżda l-Prim Ministru spiċċa saħansitra jirredikola t-twissija ta' Clyde Caruana għalli skontu din hija biss tbassir. Ngħid li rridu nkomplu nkabru l-ekonomija li diġija waħda reżiljenti u b'saħħitha biex naġġornaw ħtiġijiet tal-lum. Il-Ministru Caruana qal li sal-2040 il-popolazzjoni se tiżdied bi 800,000 dik li hija l-projection. X'ħad tagħmel b'mod tanġibbli? Tbassir ikollna ħafna. Dak li qal il-Ministru Clyde Caruana huwa bażat fuq premessa ta' tbassir mela dejjem qed nitkellmu fuq tbassir. Marija Franca Lanza, Annet News.